Il-pulizija ftit ta' sigħat ilu sabet katavru ta' persuna f'bagalja fil-baħar max-xatf ta' Sliema. Stqarrija tal-pulizija qalet li kienu għal ħabta ta' sija u nofs ta' wara nofsinhar li ġiet infurmata b'sejba suspettuża ftit il-barra mix-xatt. One News infurmat li appena nfetħet il-bagalja mill-forzi tal-ordni instabet xena makabra, tant li din kien fiha biss ċerti partijiet tal-ġisem ta' persuna li għadha mhix identifikata. Fil-fatt, sorsi għalunna li nstabu biss ir-ras tal-persuna u l-parti ta' fuq minn ġisimha. One News jista' wkoll jikkonferma li l-katavru u ta' raġel. Jirriżultanna wkoll li l-omiċidju u r-reat brutali milux li twettaq, anke għax il-fdalijiet li nsabu ma juru l-ebda sinjal ta' dekompożizzjoni. Il-pulizija qalet li fil-bagalja instab katavru ta' persuna. L-investigazzjonijiet mill-pulizija għadhom għaddejjin biex tiġi stabbilita l-identità tal-vittma u jiġu determinati iċ-ċirkostanzi tal-każ. Il-Maġistrat Dr. Ian Farrugia ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta. Preżenti fuq il-post kien hemm uffiċjali tal-Pulizija flimkien ma' bugħaddasa tal-Forzi Armati ta' Malta li wettqu tfittxija f'qiegħ il-baħar. Kien hemm ukoll vettura tal-Bomb Disposal Unit waqt li numru ta' dgħajjes tal-Pulizija wkoll bdew jissorveljaw iż-żona.